تيجي قبلكم على النيل. ني هاو شو ترياني jiena għattilkom li ħaw li hello Biċ-Ċiniż, biċ-Ċiniż. U għed najdilkom jiena għax iċ-Ċiniż uffiċjalment sar suġġett tal-Messick. Eżatt. Xibdejt tajt inti bil-kappell tal-Vikingi li mhumiex Ċiniżi. Enta t-Ċiniż. Le, mhumiex. Taġek xrajtu ma t-Ċiniżi. Imma ma jfissirx. Ma fottewni allura. Wis probabli, wis probabli. Insomma, jiena toġobni dil-ħaġa, x'da importanti li l-ekonomija ċiniża waħda mill-iktar b'saħħithom fid-dinja llum il-ġurnata li jkollok xi ħadd li kapaċi jikkomunika ma' dik l-ekonomija, naħseb li hija importanti. Bravo, ta' jgħidulu bniedem li jikkomunika ma' Ċiniżi X'għidu? China Connector. Ajwa, broż. Issa, iċ-ċiviltà Ċiniża, il-ħbib tagħna Ċiniżi huma nies li sa mill-qedem kienu vera wajs. Wajs, u ħarġu bħafna anka proverbi. Proverbi ċiniżi, tipo, għandhom proverbi li veru ġobni. Jgħidu, impinġu serb, mbagħad inżidulu is-saqaj. Li tfisser? Illi nagħmlu xi ħaġa tajba, mbagħad nibdew inżidu l-affarijiet bla bżonn u u dik bil-Malti mhux biċ-Ċiniż bil-pjaħħiem. Għandhom ieħor, View. Aħjar jixxibaħ ħafna maħtana. Aħjar ħabib fis-suq milli wieħed fuq temu. X'aħna ngħidu. Inventajtu winċ, mhux vera. Inventajtu. Però ħankunu qed nitħattu fuq xi ħaġa li xukjatni onestament. Nafu li l-maġġorità jilagħbu fuq kollox. Veru. Però jiena bqajt flabbergasted kif jgħidu. Reġiex? Flabbergasted. Ċiniż? Imbellaħ. Bella. Kif jilagħbu wkoll fuq min ħajsir papa da. Mhux ċajta. Ara, jiena mhux għax ma nafdakx, ma jien nixtieq nagħmlu kollegament mal-kappillan Ribtana Father Gordon li dawn l-affarijiet ikun jafhom. Naraw hekk hux veru. Streetwise. Mario Grek, waħda, tajjeb. Father Gordon. Iva, Sander? Kif int, alright? Sander fuq ixwik, Sander. Ħaġa tal-Papa di tal-konklavi għalli ta' saċerdoti importanti ħafna u jisa l-elezzjoni ta' Malta, ma mhux importanti ta' tal-Labor dajjem Sander. Mhux importanti għas tal-Labor. Le Robert dejjem, viva Robert! Komina li maħallja, jew ħallja, Uzzuppi? Uzzuppi. Sorry, xed tu dak il-flus, xinu? Sander, dak wedit sabiex ikunu għamlu xi ħaġa ħażina, minnu nazzjonalisti msejken ta' u peress ikunu għamlu xi ħaġa ħażina, nieħdulhom il-wedit biex jinħafruhom trubietom. Le, mhux interessa, jiena ta' farfet insassi. Kellimni Sander. Qed tiġri x'nija Father Gordon illi jaqqas temmen qed jilagħbu fuq min ħajitla papa ta' serjetà jew. Ħażin ħafna Sander. Il-lob saħta jġib. Difhem għaxin saċerdot model li għamila fuq iż-żwiemel, fuq il-futbol imma nitilha fuq il-Papa Sakrileġġ, Sander. Sakrileġġ! Qed ngħidlek jiena illi tinsteħet hekk tilab. Mario Grek. Father Gordon. Fuq daw il-flus. Dak qed jilagħbuhom. Ma tarax. Daw qed niġborajnu niet għax il-Papa jkollu joħroġ kollu jekk jilħaq Mario Grek peress teħna. Biex jixtri t-tunika, l-affarijiet kollha anke l-Pop Mobile qed tiġbirlu. Insomma, Father ħalluk, all right? Grazzi tal-messaġġ tiegħek kontra l-lob għal dejjem, all right? Papa, viva l-Papa. Saħħa. Antonio, sebil tutu. Ikbar minn hekk, Le, anzi dak iż-żgħir, dak għandu inqas ta' favoritu wkoll ta'. Mhux ħanikkummenta. Ma għasi jena ħjalli. U taf li aħna għandna dawk it-tfal li Sander ikoppa kellimhom uħal. Staqsejnihom peress li ġejjhomhom xi ħasbu dwar ommu. Julu. Toġbok il-mami jew tixtieq mami oħra? Le, mami. Waħda, dik. X'għandha sabiħ? Zarbun. Da żarbun sabiħ il-mami. Tibdilha ma' mami ta' ħaddieħor? Le. Kellek iċ-ċans tara mami soħra? Ifhem, ġieli murant il-ħabiba tiegħi, qatt ma rajt mami aħjar minn tiegħi. U l-ħabib tiegħek għatlu l-mami tiegħu mhux tajba daqs tiegħek? Le.
Inti lilu tajdlu, le, rajt, il-mammi tijak laħjar wahda. اللي ما نيدلوش laqqas ma nejdlux xejn. Ġiri, rajt il-mammi taħat tiħor, Iwa, u toġbok il-mammi taħħom. mux ħafna. U tajdilom li ma toġbokx li tijak aħjar minn taħħom. La, għaxan baċu jikunaw ħafna rabjat. U minn hawnhekk għandna l-ħadd bil-lest, jeb. Nibdew nawguraw l-ommijiet kollha dawk tamana, dawk mhux tamana li jagħmluha ta' ma' mejs għaliex jumlhom ma' wkoll. Ciao!